Tlieta rom. Le, tnejn, għax dak ta' xelluk mux zimel. Le, zimel ma jkollux qrun. Kollox sew ma. Dak barri, ara. Kollox sew ma. Barri dak. Le, inti ma tistax tarax. Għax int għandek biss parajnej. U int kemm il-parajnej għandek? Jien għandi aktar. Wis aktar minn parajnej. Jiena nara dak li ma jidirx. Għax hemm fuq fi sħab, hemm dinja oħra li tinbidel ma' kull ziffariħ. Tibdel il-wien ma' kull raġġ tax-xemx. Iskot, qed tisimgħu? Qed tisimgħu? L-asfur tal-bejtux. Reġaġi, kull filgħodu jiġi jkellimni. Il-biraħ qalli illi ju u martu beħsibhom jibnu l-bejta tagħhom f'dak il-ventilatur. Dak mara. Imma qalli li dak il-ventilatur jagħti għall-kċina. U riħat għalik li ddejqu. U għandu raġun. Daqs kemm isajrunna mbarazz. Inti ma tistax tisimgħu hi. Ħa tikellimni. Smajtux qalli? Mawx għalija, bravu. Sa jibnuha fil-ventilatur tal-kamra tiegħi. Proset, xejn iżommu li kumpanija meta nkun minduta fis-sodda. Smajtu Leħ inti ma tistax tisimgħu. Da żgura x'in għandi par widnej biss, u xek. Par widnej li ma jisimgħux u par għajnej li ma jarawx. Tajjeb. Tiftakar meta kont għadek tifel, kemm kont uħu gost, tisma' l-istejja li kont nivvintalek dwar il-bebbux li billej kien joħroġ jagħmel il-purċissjoni u jkanta l-innijiet. Mbagħad inti filgħodu kont irrabja għax tmur tfittex il-bebbux u ma ssibux għax kien jidħol ġo xortu. Dik il-ħabta kont nemmen kollox, ma. Kont nibla kollox. Dak iż-żmien kont għadek taf temmen u tistaġeb għax minn barra parajnej u par widnejn kellek ukoll fanal jixel. Fanal? Fanal. Illi ntfilek għal kollox. U miegħu ħadlek id-daw kollu. Ara l-fanal tiegħi ma ntifix. Il-fanal tiegħi jibqa' jixel. Għaliex jiena li nara l-ħajja mill-għajnej ta' tifla. U dik it-tifla ta' ġofija għada ħajja, kurjuża u imqarba. U jien il dik it-tifla marrida tmut qatt. Marrida tixjieħ qatt. Issa, ħudni ġewwa, forsi nistrih ftit. Ħudni ġewwa norqod. Ejja ma. Mill-għajnejn ta' tifla kollox hu possibbli jekk ittala għajnejha u timmaġina. Mill-għajnejn ta' tifla il-mama il-papa jagħmlu kollox tajjeb ibis tagħmel ħażin. Mill-għajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħal u l-ħaxix aħdar u meta ma jkunx dak il-kulur taħseb li id-dara ħażin. Mill-għajnejn ta' tifla il-ħin huwa logħba jilagħbuha biss il-kbar. Mill-għajnejn ta' tifla tara l-pupi qumu bil-lejl u jitkellmu bejniethom. Mill-għajnejn ta' tifla il-morru benna u il-ġamra ħamra u l-fjamma tisfen meta tersa lejha taħra idejha għax ma tafx li għamlet ħażin. Kemm hawn sabiħ dan isħab idir marriħ qed nara l-ibħra u l-bidien u l-kuntentizza kull imkien.
طفلة حلمة تستسه بفتيت رب ماجيك والفانتازيا من العينين تا طفلة القمر عنده بار شفتين باش يتبسم لورا من العينين تا طفلة الدنيا جنة والسما إكهار والحشيش أخضر ومتى ما يكونش داك الكلور تحسب لي الدار هزين كم أنسى بيه داني صحاب يطير مريح النار اللي بهرا والبدينا جديك الطفلة من العينين تا طفلة قعدت في جدامة مجد الله يطاها